Id-deċiżjoni li gvern ġdid inaqqas il-kontijiet tad-dawl u ilma ser tapplika għal kulħadd qal il-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat f'intervista li saritlu fuq Bondi Plus. Joseph Muscat qal li d-deċiżjoni li gvern ġdid inaqqas il-kontijiet tad-dawl u ilma ser tapplika għal kulħadd u qal li hemm direttivi Ewropej illi ma jippermettux diskriminazzjoni. Għalli meta jasal il-waqt il-Partit Laburista jgħid eżatt il-kalkoli li ser jintużaw biex jitnaqsu l-kontijiet. Joseph Muscat qal jekk irid il-Prim Ministru jista' jraħħas il-kontijiet tad-dawl u ilma millum għaliex għandu f'idejh waħda mis-soluzzjonijiet li għandu l-Partit Laburista. Il-proposta li ressa il-Kummissarju Ewropew John Dalli u li l-Prim Ministru Gonzi mhux qed jikkunsidra. Għalli bil-proposti li għandu l-Partit Laburista l-traħis fil-kontijiet tad-dawl u ilma mhux ser tintlaqat ħażilena Malta, pajjiżna mhux ser jerfa' aktar piżijiet u finalment se jkun il-konsumatur li jgawdi. Il-Kap Eżekuttiv ta' Transport Malta u d-9 Chief Officers tal-istess awtorità jaqilgħu bejniethom f'salarji total ta' 560,000 euro. Il-Kap Eżekuttiv waħdu bħala salarju biss idaħħal 81,000 euro fis-sena. Is-salarji tad-9 Chief Officers ta' Transport Malta jivarjaw minn 40,000 euro għal 65,000 euro fis-sena. It-tarif ħareġ minn mistoqsija parlamentari tad-deputat Laburista Leo Brincat. Transport Malta fl-aħħar ġimgħat kienet fil-mira ta' kritika qawwija kemm minħabba tfassil ta' rotot ta' trasport pubbliku u kif ukoll minħabba l-konġestjonijiet kbar ta' traffiku li nħolqu wara li nbdew xogħlijiet f'daqqa fuq numru ta' toroq arterjali. Il-Ministru tal-Finanzi Tonio Fenech jikkonferma fil-Parlament li se jkun hemm żieda fil-bolla li ma żieda ma semma xejn dwarha fil-budget tal-ġimgħa li għaddiet. Meta kien qed iwieġeb mistoqsija parlamentari tad-deputat Laburista Leo Brincat, il-Ministru Tonio Fenech jikkonferma li se jkun hemm żieda fil-bolla għal dawk li huma taħt il-50 sena. Dan jikkonferma l-kritika li saret mill-Partit Laburista bil-kelliem ewlieni għall-Finanzi Carmenu Vella jgħid li din iż-żieda fil-bolla li l-Gvern ħeba fil-budget tnaqqar nofs iż-żieda li ser tingħata għall-għoli tal-ħajja. Il-kumpless ta' Palm City fi Tripli li fih hemm interessi ta' negozjanti Maltin spiċċa fil-mira grupp ta' ġellieta minn Miżurata. Il-każ seħħ nhar it-tnejn bis-sitwazzjoni tiġi lura normal f'temp ta' nofsija b'intervent tal-Brigata ta' Tripli. Il-General Manager ta' Palm City Melvin Bonnici qal li fl-ebda ħin ma kien hemm theddid fil-konfront tar-residenti jew il-ħaddiema f'Palm City. Kienet l-amministrazzjoni ta' Palm City stess li ċemplet il-Brigata ta' Tripli biex tintervjeni wara li kienu daħlu l-ġellieta minn Miżurata. Il-Kunsil Transitorju li bjanpoġġa numru ta' soldati biex jissorveljaw sew Palm City waqt li qed ikunu eżaminati l-filmati bilan li jkunu arrestati l-ġellieda minn Miżurata. U fl-ħarnet eluf ta' Eġizzjani komplew jokkupaw pjazza Taħrir fil-Kajr minkejja weda minn naħa tal-Armata li ser jaġlu l-proċess biex iċedu tmexxija tal-pajjiż. Il-vjolenza fl-Eġittu issa daħlet fil-5 jum tagħha. Ta' wasal biex il-mexxej tal-Armata Mohammed Hussein Tantawi ħabbar li l-elezzjonijiet presidenzjali se jsiru f'Lulju tas-sena d-dieħla. Il-bilanċ tal-mejta wara aktar minn 4 jiem ta' vjolenza fil-pajjiż tela għal aktar minn 30. Protesti li faqqaw kif il-poplu Eġizzjan jinsabu rrabjat tal-Paskajman li qed isiru bih ir-riformi politiċi minn meta l-eks mexxej Hosni Mubarak tneħħa minn President fi frar li għadda. Għal kumplament tal-jum tal-erba t-tem se jkompli msaħħa b'waqt itwal xemxin, viżibilità tajba, riħ ħafifa l-moderat minn nofsinhar il-beach li jdur mill-punent il-beach, baħar moderat li jsir ħafifa l-moderat imbagħad baxx l-moderat mixlok li jsir baxx. Temperaturi l-ogħla 21 grad, l-inqas 14, tal-baħar 21 grad Celsius, indiċi UV ta' 3.